F'kitba egoċentrika ta' min jaħseb li jaf l-aħjar, Roberta Metsola deskrivit lilha nfisha bħala xi simbolu nazzjonali għal pajjiżna u kulħadd għandu jkun kburi li għandu lilha tirrappreżentah madwar id-dinja. F'artiklu fit-Times tal-ħadd Metsola tkellmet dwar il-pożizzjoni tagħha bħala l-President tal-Parlament Ewropew fl-aħħar sentejn u tenniet li għandna nkunu kburin li hi kienet l-ewwel Maltija li laħqet dan il-livell. Qalet li dan jippermetti li l-bandera Maltija tittajjar bi kburija kull fejn tmur. Bl-istess mod fl-aħħar jiem il-kandidata nazzjonalista xtrat magazin ta' Times biex tajt li l-unika tama għal Malta lejlet l-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Dan anke baqgħet tevita kull dibattitu ma' kandidati oħrajn biex l-elettorat ikun jista' jiġġudika aħjar. Ironikament fl-artiklu tagħha fit-Times, Metsola attakkat lill Prim Ministru Roberta Bela għax dan ikun f'daru b'deskrizzjoni l-istazzjon 1 fejn ġie intervistat bl-istess mod li kontinwament iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti minn kull mezz tal-midja. Xi ħaġa li stess taħrab kontinwament, għajr fin tħossa komda li mhux se jagħmlula dawk il-mistoqsijiet pertinenti li faċilment aħamrula wiċċa. F'waħda mill-okkażjonijiet rari, One News saba fir-Rabat fejn staqsija mistoqsijiet diretti kemm dwar ir-raġunijiet għal xi xed taħrab id-dibattiti kif ukoll dwar iż-żjara tagħha f'Iżrael li preċediet il-ġenoċidju f'Gaza. Skom dan l-aħħar spiċċat tgħid li qed tiddibatti hemmhekk mal-ġurnalista One News u dwar iż-żjara f'Iżrael li waslet tal-akkużi internazzjonali li għandha d-dem tal-innoċenti fuq idejha saħansitra qalet li marret Iżrael biex issalva l-ħajjiet. Iżda kien ċar fl-artiklu tat Times fejn ukoll indikat li kienet maħruqa għax spiċċat fuq billboard bluċu ewlenin tal-establishment nazzjonalista, Metsola qed tħoss ir-rambja popolari wara li fl-aħħar 5 snin flimkien ma' saħibha David Casa ħadmet kontra l-interessi ta' pajjiżna.